Servizz ġdid tal-kura tas-saħħa mentali li jmur dirett Fid-Djar Tal-Pazjenti qed jaspira li n-numru ta' nies li ta' kuljum ikollhom jidħlu Monte Karmeli minħabba sfidi mentali jonqos b'terz. Imsejjaħ Crisis Resolution Home Treatment, dan is-servizz joffri għajnuna Fid-Djar Tal-Pazjenti minn tim ta' ħdax-il professjonist li jinkludi 2 psikjatri, 8 infermiera speċjalizzati u psikologu. Meta ħabbar dan is-servizz, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Fearne spjega li kuljum bejn 8 u 10 pazjenti jidħlu Monte Karmeli minħabba kundizzjonijiet akuti jew sfidi mentali. Uħud minnhom ikunu jistgħu jieħdu trattament id-dar stess u dan is-servizz proprju hekk se jkun qed jagħmel. Il-konsulent psikjatriku Dr David Cassar spjega kif se jaħdem dan is-servizz fi żminijiet ta' kriżi. Iż-żmien ta' kriżi huwa li żjed żmien perikolus fejn il-persuna jbati, fejn il-familji jbatu, fejn il-familji ibatu, fejn il-persuni jkunu friskju, jista' jkunu friskju ta' suwiċidju, jista' jkunu friskju mhux biss ta' suwiċidju, imma li jitilfu relazzjoni tagħhom, li jitilfu x-xogħol tagħhom, li jitilfu d-dar tagħhom. U f'dawn il-każijiet aħna nidħlu mill-ewwel fi żmien 24 siegħa u nagħtu support għal ammont ta' ġimgħat biex nilqgħu u ntaffu l-kriżi u mbagħad il-persuni nibqgħu nieħdu ħsiebhom fit-timijiet tagħna. Dan is-servizz jagħti attenzjoni partikolari lil dawk milquta mentalment minħabba l-pandemija tal-COVID-19, mhux biss pazjenti imma anki l-ħaddiema tas-saħħa. Narfu li l-bżonnijiet minħabba l-pandemija żdiedu fil-pajjiż bħalma żdiedu madwar id-dinja kollha u rridu nieħdu ħsieb il-ħaddiema tas-saħħa kollha li tant ħadmu b'saħħa kbira u ħerqa kbira waqt il-pandemija imma bi pressure kbir ħafna fuqhom għax mhuwiex faċli meta tara d-batija, meta tara l-mod li kellna nbidlu s-servizzi tagħna u l-ħaddiema tagħna rridu nieħdu ħsiebhom ukoll.